Il-kumpanija Maltija tal-ikel Neriku Caterers illum tħaddem aktar minn 130 ħaddiem illi l-maġġoranza tagħhom huma Maltin illi ilhom snin jaħdmu mal-istess kumpanija. Waqt żjara fil-fabbrika, il-Ministru Byron Camilleri qal li dan huwa xhieda ta' kif meta wieħed jinvesti fil-ħaddiem igawdi minn ħaddiema ta' kwalità fil-waqt li jgawdu l-familji. Spjega kif kien dan il-ħsieb wara l-miżura li se tagħti appoġġ għaż-żieda fis-salarji u t-taħriġ tal-ħaddiema. Din hija skema ġdida li biha l-Gvern qed iħeġġeġ in-negozji jżidu l-pagi ta' ħaddiema li ilhom mal-kumpanija mill-inqas 4 snin. Il-Gvern se jagħti sussidju ta' 65% taż-żieda sa 780 euro f'Malta u 80 euro taż-żieda sa 960 euro f'Għawdex. L-għanu li fil-waqt li tiġi premjata l-bżulija jinżammu l-ħaddiema b'esperjenza, jitħarġu aktar u jiżdiedu l-pagi fis-settur privat bħalma diġà sar fis-settur pubbliku. Il-Ministru Camilleri spjega kif din il-miżura timxi pari passu mal-għan tal-Malta Labour Migration Policy illi l-implementazzjoni tagħha tħares lejn stabilità fis-suq tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andrea Lul qal li dan hu eżempju ċar ta' kif il-Gvern qed jaħdem biex ikompli jsaħħaħ lil min iħaddem u lil ħaddiema. Żied jgħid li politika ta' suċċess mhix dik li twiet kollox lil kulħadd, iżda li toħloq bilanċ bejn il-bżonnijiet tan-negozji u tal-ħaddiema fil-waqt li rrimarka li meta l-ħaddiem ikun motivat dan iwassal għal żieda fil-produttività. Dr. Lul qal li l-Gvern qed jagħti sinjal ċar lin-negozji Maltin sabiex jinvestu fit-talent lokali, fil-ħiliet u fil-benesseri tal-ħaddiema tagħhom. Għalli dan huwa l-mod kif tinbena ekonomija ta' kwalità fejn it-tkabbir ekonomiku jħalli effett dirett fuq il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin. Id-direttur ta' Neriku Caterers, Karl Zammit, esprima sodisfazzjon għal miżuri mħabbra fil-budget li qal se jkunu qed jgħinu jkompli jinvesti fil-ħaddiema tiegħu. Sostna li ħaddim b'kundizzjonijiet aqwa f'ambjent ta' xogħol adekwat ifisser servizz aqwa l-Maltin u l-Awċin.